11 tejti għatem? Le, misjar li jahem dawarni għom it-nejn illi huma. Kompli. Buġibba, u xekk issa jmiss? Sur direttur. Ne, jien. Mela, kemm jgħidilna minn imissu eżatt, għaxin kella ħan itħawdu. Jien, Lora. Lora, għajdli. Il-number 10. Il-numru 10. Misjer Lija, għatem. U? Lija minu. Ħanara. Araħ. Soltu jkun fl-uffiċċju tiegħu jaqra l-kodba. U 11. U n-numru 11, daku, inżilt l-isfel u sibtu wkoll, proset. Thank you. Ekk ifisser li 3-2 tirbaħ Lora allura. Iwa. Ma rnexxilekx il-bieraħ, irbaħt illum. Proset, pizza l-2 grazzi għal Veris Takeaway tal-Kalkara. Ilkom sajf mill-isbaħ. Grazzi. Lila quel-kru kollu, Napprezza ħafna. Nirringrazzjaw l-sponsors. Napprezza ħafna fisem l-sponsors u l-kru kollu, grazzi wkoll lis-senjura l-oħra li nistidnu terġa' ċemplinna. U veru, nifu pjaċir insegwikom. Grazzi immens. Kompli segwina li xanna l-Matteus Grasson, naħa l-oħra, fejn jinsab preparat illum bl-iswed ġiena. Jew għax imdejja għaxa speċjal program? Ma nafx, jinnivitaħ l-iswed fis-sajf. Mela jlibsuni. Fil-għaxijid, jlibsuk. Min jlibsek? Tfajla tejni naqra. Vera? Bata fajtar ta' xin semmiħu. Biex Lorenz ġaqet jgħamil li sinjali. Lorenz u koll jitħol fl-equation. Lorenz ikun jaf naqra stajjer fuq allura. Ma jlibisni xu, sarraħ razek. Mela tlibsek it-tfajla, jnezzek u allura? Ma naħsibx laqqas. Ma nitrux fija. Le. Għalli xet nimmaġina ħafna affarijiet. Le, timmaġina ħazin. Le, jista jkun li qed nimmaġina tajjeb. Ma nafx jiena nimmaġina jiena x'affarijiet daw. Liema ħin huwa l-aħjar biex nagħmlu eżerċizzju, speċjalment li issa is-sajf beda. Allura. Ekku. Din għażilta ġan illum għax hija waħda mill-iktar mistoqsijiet popolari. Illi mhux biss nisimgħu għaw Malta ma nisimgħu mad-dinja kollha. U minkejja ħamel parentesi, illi tagħmel fiex kien tagħmel l-exercise huwa tajjeb, xort għandu benefiċċji infiniti, hemm ħinijiet aħjar minn oħrajn. Sabu, għal diversi raġunijiet mawx bħalek. Mela, ħammur mill-ewwel għal punt. Sabu, illi jekk aħna ħanagħmlu l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu, il-vantaġġi huma ħafna akbar milli kieku tagħmlu ħin ieħor tal-ġurnata. Mela jekk għandek il-lussu illi tagħżel fiex kien tagħmel l-exercise, dak li jkun għandu jażel illi jagħmlu l-ewwel ħaġa filgħodu. Jiġifieri jekk nibda fit-8 xogħol pereżempju, jew fis-7 u nofs. Ekku. Jekk nibda fit-8 idealment tisu f'xi-6. Tagħmlu qabel. Fiex ħin trid, ifhimni. Kif nitkellmu dejjem anke hawnhekk ġan. Nofsija intensiva li għandna bżonn. Inti tikkalkula għandi dik in-nofsija. Nara kemm għandi bżonn ħin biex nasal ix-xogħol. Mela jiena hekk imbagħad slot jgħid xejn fiex kien ħanqum, fiex kien ħanibda nagħmel l-exercise, etc. Idealment ifhimni bħal kollox fil-ħajja timxi ma' schedule, timxi ma' rutina. Allura jiena dejjem nagħti l-parir li dak li jkun jagħmel xi ħaġa illi hija bil-ħin fiss. Illi tajt isma' fil-5 u nofs tibda di, jew fis-6 neqes 10 tibda di pereżempju, ma nistax immur tard. Għax jew ma jdaħlunix, jew inkella l-bqija tal-grupp li jkun beda qabli ħantelfu, allura l-aħjar li jkun hemm organizzazzjoni, sistema ta' booking, illi inti bookjajt u mort x'imkien. Jew inkella ftemt, pereżempju, mal-ħabib tiegħek, moħħtok, illi jisma' ħaniltaqgħu fis-6 neqes kwart. Hemm commitment. Għax meta hemm commitment ħażhom aktar. Għax ir-rutina mbagħad ħatidra u ħatmexxi. Għalfej rakkomandat aktar filgħodu. Ħanibda bl-ewwel waħda li hija kbira. Ħafna nies ġan ibatu biex jorqdu. U sabu illi ir-raqda li jkun imiss affettwata ħafna minn x'tagħmel inti dakinhar stess filgħodu. Mela jekk jiena beħsib norqos fl-10 ta' billejl lejla, x'għamilt dalgħodu għandu impatt kbir fuq il-kwalità tar-raqda tiegħi. U sabu illi ħafna nies ma jnexxilhomx jorqdu bil-lejl għax l-istress ikun qoli. Issa, l-istress b'mod tekniku jgħidulu cortisol levels. Dan l-imbierek cortisol, jekk aħna l-lejnieħ filgħodu għax għamilna l-exercise, issek għandek sistema ta' arloġġ li l-ġismek jgħidlu ħi laqijat għoli filgħodu, mela fil-għaxija ħajkun ħafna iktar baxx mis-soltu. Waqt illi min ma jitċaqlaqx, dak il-cortisol jaħdem bil-kontra.
Illi normalment dak li kun isu jquma jien fil-ħodu jdum biex jiġi ftijaw, men jgħidlek għadhom saru l-10 għadna għaxġejt ftijaj, un-bad billej, meta suppost jiġu biex jorqdu tarom wide awake, jew inkella jipprovaw jorqdu ma jnexxilhomx għadhom hekk anzjużi, eċitati. Jgħidu ilek ħafna nies. Ħafna. Isu dak il-famuż jet lag, illi meta inti mort xi kontinenti ieħor u dawwart l-arloġġ. Ġismek. Isu hekk, anke s-satali qed jinqaleb it-temp, pereżempju jien jew minni, jien fis-sajf bil-kemm norqod. Ġifieri nibqa' dej u aqqas idea ta' nas. Mela number one ħantik diġan. Ibda mill-exercise fil-ħodu, għax ġismek ħajibda jirregola fi xħin inti ħatħossok għajjin, fi xi ħajġik in-nas u fi xħin qed tagħtih is-sinjal biex jintelab l-enerġija. Għax jekk inti fil-ħodu qbad tiċċaqlaq, qed tagħtih il-messaġġ, hej, jiena għandi bżonn l-enerġija. Allura mbagħad later on fil-ġurnata iktar ma jidlam, aktar inti imbagħad ħajjiġi anka dak in-nas. Illi wkoll in-nas ma jiġix mix-xejta, in-nies jiġi anka minn kimika illi jipproduċi l-ġism. Imma mill-banda l-oħra, issa kif nafu, kollok nies li joħorġu fit-8 ta' filgħaxija, ġifieri d-direttur tagħna qabel is-satej ta' filgħodu ma jidħolx id-dar, pereżempju. Ħafna nies dan iż-żmien tas-sajf, kif ħajkollok ftit imbagħad trom fis-sitta. Ara, kif dejjem nitkellmu ġan, hemm x'l-aħjar, hemm x'inhu inqas tajjeb u hemm x'inhu l-ar. L-ar li nagħmlu, li nitlu fis-satej wara xi xarba tajba. Għax xarba tajba alkohol sabu li l-akbar għadu għal-kwalità tar-raqda. Mela mhux biss inti kemm ħatorqod mela jekk ħalt fis-satej u titqum fis-sitta għandek 4 sigħat biss. Imma kif ħatorqodhom? Anke jekk ma tixrobx ngħidu ma tixrobx ħafna alkohol. Ħafna ħjar minn tixrob l-alkohol. Ħafna nies joħorġu tard bil-lejl, ġifieri jibdew 8:09, 9 l-10 ta' bil-lejl. Jew jiena x'ngħixu mal-baħar. Le, nafx qed tajt 100%. Ħafna minn nies jirritornaw lura d-dar fis-sija, fis-satej. Ekku. Xiġri matul il-lejl huwa impatt qawwi wkoll imma ġan fis-sens illi jien nista' nażer illi jew ġejt daħna. U imbagħad il-ftizzjat li ħanorqod laqqas ħajkunu ta' kwalità xejn għax literalment l-alkohol la jħallini norqod fil-font, la jħallini nistrieħ, isu dejjem għadu għaddej fis-sistema u dejjem qed jagħmel li ħsar anke matul il-lejl. Ħafna nies jgħidulek kien kollu qumu noqgħod it-toilet. Jew imdardar. Jeb biex ma. Qed teżaġera meta wieħed jeżaġera issa. Ejja ngħidu li s-sajf ma tantxu marbut ma' xi drink lemmula, mhux kulħadd. Imma l-ares hawn min qed segwina li kuljum isir daħnax. Nispera spiċċat ħajt. Dejja ħassib. Allura ejja nagħmlu hekk. Illi kull meta inti xrobt mhux ħażin, irqat kemm irqat matul il-lejl, normalment il-kwalità ta' raqda tkun vera batuta. Dika importanti wkoll. Issa, semmejna anke l-ewwel fiex kien torqod, so on and so forth. Iktar ma inti espost għad-dawl, aktar automatikament ġismek ħa jixel, aktar ħajkun bright. Mela, raġuni oħra l-fej tagħmel l-exercise fil-ħodu aħjar mill-li bil-lej, hija li għax inti telat ix-xemx jew għall-inqasada tiela, moħħok qisu kalibrat, isu qiegħed f'livell mal-ġurnata. Waqt, illi jekk jiena ngħid isma' mela jien għadni qed niġi ftijaj, għadni isni mdamdam, għadni ma ġejx ftijaj ix-xogħol, eċetera, tajjeb, u imbagħad imur nagħmel l-exercise meta dalam, qed immur bil-kontra tal-ġurnata. Allura, anka l-workout isibu li ma jkunx daqshekk b'saħħtu. Issa, tgħid li madam Mattej u smaw xmejn ma jistax jagħmel exercise fil-għodu għaw ħafna. Jien naf fejn imur naħsel il-karozza, kien hemm wieħed kellu ġen biex lestili għax dejjem wara li lestim il-pompa dan minn ġol petrol station. Jibqa' sejjer il-ġim kuljum u jżomma u jagħmel sew. Issa x'nistgħu nagħmlu biex ngħinu ruħna illi f'daw l-ambjenti, bħal pereżempju studio u ġim, eċetera, ikun hemm dawl qawwi. Illi l-moħħ qed jingannaħ tal-mod li qisu jgħidu għadu d-dawl. Għax jekk inti titfi fid-dlam, tgħid li mura b'sora li ħataqaf xi ħaġa, apparti. Imma jekk inti titfi fid-dlam il-moħħok qed tagħtih is-sinjal li issa ikkalma. Mela bil-kontra tagħha wkoll, waħda mill-problemi komuni ta' bħalissa ġan hija min jibqa' jara t-television juża t-tablet jew laptop start bil-lejl. Għax ir-raġġi tiegħu qed jagħtu sinjal lil moħħok ħuj għadu fil-għodu. Iġifieri min jorqod. Jien naf għandi il-floor manager tiegħi da jibgħat kollu xi 20 persuna jibgħatilhom qabel jorqod. Good night. Good night, good night. Kemm ħelu. Jisu teti kadli. Da jagħmel ħażin illi qabel ġifieri da jorqod ġieli bil-mobile ħdieħ. Ara, hemm kumpaniji ma nafx hekk kollha illi anka daħlu sistema ta' sleep mode jew night mode xi ħaġa hekk illi r-raġġi dak li jgħidu blue light kważi jiġi filtrat. U dak huwa dak il-blue light illi jżommok imqajjem. Allura anka hemmhekk qed jgħinuk biex hekk anka inti bqajtu sal-mobile għall-inqas iffiltrajt naqra minn dawk ir-raġġi.
Għax da sabu li anka bizmin, hemm ċertu riċerka li tista' jkun qed wasal l-insomnia. Insomnia hija li tipprova torqod u ma jinexxielek torqod xejn. Issa, għal min speċjalment ibati biex jorqod, dal-appell tiegħi. Għamel l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu. U jekk tgħid li m'għandix ċans, ngħidlek nifmek, dejjem tajjeb illi tagħmlu ħin ieħor flok ma tevitaħ. Imma jekk għalik il-fatt li mhux qed torqod tant huwa xi ħaġa kbira, ma jirnexxilekx tikkrea nofsija filgħodu jekk tant importanti għalik. Ma jirnexxilekx tesperimenta tgħid ħa nipprova nagħmel l-exercise filgħodu għax smajt minn għandak grasso illi hemm ċans norqod aħjar bil-lejl. Ma dik number 1 prova. Number 2, il-fatt li inti għamilt l-exercise filgħodu ġan ħaj wassal biex normalment wara tixrob ħafna ilma. Jew waqt u wara. Issa, l-aħjar ħin again biex tixrob kwantitajiet daqsxejn kbar ta' ilma qed isibu huwa filgħodu l-ewwel ħaġa. Mhux qabel torqod ġifieri. Mhux qabel torqod, għax filgħodu ħajatik l-enerġija. Number 2 isu ħajna tfek, isu ma ġanna sistema ta' dranaċċa, ħna ġanna għax dak li hi. Meta inti qed tixrob, qed jgħinek biex ma tibqax stikat il-kelma, constipated. Stitiku, skużani il-Malti tiegħi naqra. Anyway, biex ma tibqax stitiku. Allura, dik hija xi ħaġa oħra wkoll illi filgħodu ħafna nies ibatu milli jkunu stitiċi. Nirringrazzjak. Ma hemmhekk inti tnaddaft ukoll. Issa, raġuni oħra kbira hija illi meta aħna minna l-exercise filgħodu, komparat ma' ħinijiet oħrajn, sabu illi l-pressjoni tkun madwar 25% anqas. Mela min ibati bi pressjoni għolja, għax għamilna l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu, fil-għaxija ħatkun 25% anqas milli kieku għamilna l-exercise f'xi ħin ieħor tal-ġurnata. Mela dak differenza kbir, ġifieri l-istatistika turina li ċara kristall. U de bażikament għaddu ġej kollox minn żmien l-antenati tagħna tal-bot ħafna. Li dawn li kienu jqumu filgħodu kienu jmorru bil-ġiri jew għall-kaċċa jew jitilgħu ma' xi siġra kienu jaħdmu l-ewwel ħaġa filgħodu. Illum qed nieħdu daqsxejn il-ħajja bil-kontra. Ġifieri jekk persuna fis-sitta li jkun l-lum il-ġurnata jkun seba' fis-sitta, jien niftakar meta kont noħroġ niġri fis-sajf sa' seba' nipprova neħles għax imbagħad ma nkunx niflaħ isħana. Imma min jagħmel nofsija biss 30 minuta u jgħid jien ħammur mixja ta' 30 minuta. Xorta tkun effettiva di. Hija tajba, għax għall-moħħ hija tajba, issa skont il-prijoritajiet. Jekk il-prijorità hija li inti titlef ix-xaħam u tittonja, ma tidher iktar maquda, tidher iktar iffurmata, il-mixi biss normalment mhux se jkun biżejjed. Minu persuna obeżi ħafna u beda biftit passi u kol qed tagħmel differenza. Imma biex inkunu onesti, ejja nifaċċew ir-realtà illi l-exercise l-aħjar iħaddem ġismek kollu. Ġifieri nagħmel 30 minuta. Iva? Il-baħar. Okay. Ġifieri nagħmel 30 il-baħar. Le, nagħmel 30 minuta no, mhux innemmes. Tajjeb ħafna. Jekk tħoss li qalbek interament qed tirsisti inti qed taqta' nifsek qed tħaddem ġismek kollu dak huwa tajjeb ħafna. Issa dik number 1. Number 2, psikoloġikament ġan, sabu li l-aħjar ikun hemm preżenza ta' coach. Illi mhux biss jgħidlek x'se tagħmel, imma kif tagħmilhom ukoll. Ħalli dik in-nofsija li għandek tagħmel l-aħjar użu tagħha. U tieħu riżultati aktar malajr u aktar safe. Issa filgħodu, vantaġġi li m'għandhom x'jaqsmu xejn direttament mal-bniedem imma indirettament. Filgħodu hemm ħafna inqas ċans li ssib problema ta' traffic. Filgħodu hemm ħafna inqas ċans li ssib problema ta' parking. Mela inti l-fatt li minn post A l post B wasalt f'5 minuti flok fi 3 kwarti, mhux anke l-istress diġà aħjar. Jekk inti mort lura x-xogħol pereżempju inħsilt fejn kont u mart x-xogħol u wasalt qabel mhux aħjar milli billej tgħid naħseb ħamur fil-5 ta' mbagħad ċempillek it-tifel biex waslu l-privat, ċempritlek il-mara biex tgħaddi għal hemmhekk. Lieħor hekk filgħodu il-ħajja għadha ma bdietx normalment tfixklek. Allura inti għamilt l-exercise, isek qabbatt il-mobile tiegħek ma' charger u lest għal-ġurnata u dak kollu li ġib magħha. Mela jkollok l-għażla għażel l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu. Tajjeb ferm, iżda nafu, isħana, l-apatija. Raġuni oħra. Qabel ma tikkarga xejn. Ma tikkarga xejn. Imma mbagħad x'għandna nixorbu ilma, għandna nixorbu xi affarijiet oħrajn. Bjadu bjuta xejn l-ilma u jeżistu anke għal min ibati biex jixrob biżejjed ilma. Affarijiet li tista' żżid mal-ilma, illi mhumiex mimlija zokkor, tajjeb allura nieħdu parir naqra anke ta' farmacista tabib. Tax tizda s-sejt ma dak l-ilma. Hemm famużi ma nimmaġinax, hemm dawk li jgħidulhom pereżempju għal min jixtieq nota BCAAs. Ili daw il-BCAAs mhumiex mediċinali, daw jistgħu jiżdiedu mal-ilma u ħajjejnu anke għal min jagħmel l-eżerċizzju speċjalment fejn jidħol it-toning, etc. Però dejjem nieħdu parir ta' farmacist jew ta' tabib biex naraw li jaħdem magħna.
Grazzi ħafna li Grazzi taqbel lilek. daqstant magħna u aħna nippruvaw inqablu l-ħajja tagħna ma' dak li tgħidilna inti. Fidej